Insellmilkom. Illum l-24 ta' frar nilqakom għal quddiesa pontifikali fjum il-festa trasferita ta' San Pawl fil-kolleġġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna jikkonċelebra il-kapitlu ta' San Pawl tal-Belt.
L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Aħna niċċelebraw is-solennità tan-nawfraġġju tal-miġja tal-Apostlu Missierna San Pawl u niftakru li f'dan il-mument fl-istorja ta' pajjiżna il-mulej għażel bi provvidenza misterjuża li jdawwal lil pajjiżna lil Malta tagħna bl-oħla dawl kif jgħidu nkar. Jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha ta' kemm il-darba bid-dnubietna minflok dlam, minflok dawl konna dlam. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
U Alla fil-providenza tiegħek tal-aġeb, intoġbok li l-apostlu missierna San Pawl jara l-arqa biex jiġi fostna u jxandrilla l-fidi. Bil-ħarara kollha nitolbuk, għamel nibqgħu dejjem inroddu ħajr għat-ħabbrik u l-imħabba li hu era magħna u li nżammu sħiħu bla mittiefes it-talim li utana bil-kelma u bl-eżempji tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih għax int ftaħt triq fil-baħar ukoll u mogħdija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li int tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Inti ma tridx li l-qemil l-erf ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq ewda dgħajfa u jaqsmu qawwijin u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġganti l-kbar fuq dgħajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idek ħalliet lid-dinja żerrija ta' nisel ġdid. Imbirka l-ewda li bija jsir il-ġid. Il-kelma tal-Mulej. Dawk li baħru fuq l-ċfna li jinnegozjaw fuq libra bla tarf. Raw l-opri tal-Mulej u l-ġubiet tiegħu fih il-baħar. Smewit u nizlu saqih il-bahar album bid-derfer bil-biza.
bdew jitbandlu ix-xenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma swietilhom. Għajtu lil mulej flem tagħhom u midwija tagħhom ħelishom. U bidel ir-rif nufsiffa u sikket mewġ il-bahar u ma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li xtaqu. Ħajroddu ħajl il-mulej għal ġubitu għall ġubiet tiegħu mal-bnedmin. Il-Maltin ġabu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien ġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu d-dajsa warajna. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi, niżlu l-qluħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti u għalhekk ħallejna il-mewġ iġorna miegħu. L-għada t-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwadbu t-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tamir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kienitx ħafifa hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom ħbieb. Kienu miskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Immissa inwissikom biex tagħmlu il-qalb għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu, il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li Anġlu ta' dak Alla li tiegħu jien u lilu nqiemu qal li tibżax Pawlu. Jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesri. Ara Alla tak il-grazzja li dawk kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb. Jien nemmen f'Alla li hekk isir, sewwa kif ħabbarli. Jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl konna ninsabu mitfuwajn lawn u lim fil-baħar ta' Adria. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin lejn xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa l-baħar bħalli kieku biex jidendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għal-rieħa.
Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu xi ħaġa. U qalilhom, issa ġajilkom 14-il ġurnata, tistennew sajmin u ma dduqu xejn għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel, dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mhux se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan qabad il-ħobs, ratt il-ħajr lill-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd għamel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen wara li xebgħu. Bdew iħeffu l-ġifen u jwadbu l-qamħ il-baħar. Xejn imbagħad sebaħ. L-art ma għarfuwiex. Lemħu biss bajja biex tajta fiha u qatawa li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmum. Imbagħad tellgħu il-qala żgħir ta' quddiem għar-riħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħbatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħlu il-ġifen fuqha. Il-pruwa baqgħet imwaħla sew fil-post u ma tħarkitx iżjed, imma il-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati riedu kieku joqtlu lill-priġunieri, ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-hawn. Iżda ċ-ċenturjun li ried isalva lil Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jgħumu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt min fuq twavel u min fuq bġejjeġ imkissra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġabu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala, laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bitniżla x-xita u kien il-bard. Mela Pawlu qabda skuk nixfa u tefaħħom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li malli ħaset isħana ħarġet u qabdet ma'id Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma'idu bdew jgħidu wieħed lill-ieħor dan ir-raġel żgur xi qattil. Għax ħadd li ħelesha mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon nar u ma ġrawlu xejn. U ma stennew li se jaraw jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu ħafna u raw li ma ġrawlu xejn ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana bil-qalb kollha u żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mexħud marid bid-deni u d-disinterija. Pawlu daħal ħdejh, għamel talba u qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew il-koll jersqu għandu il-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir. U meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11 morru fid-dinja kollha. Xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva. Iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu l dawk li jemmnu. Fismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom. U jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. U ma marru jipritkaw kullum kien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Kif tidħol dan it-tempju għażiż u tħares il-fuq tara pittura sabiħa tal-Palombi tal-1902 li din sena wkoll ġiet riprodotta fil-10 tal-programm tal-festa ta' din is-sena u li fiha l-artist bravu li żejjen lil din il-Knisja bl-arti tiegħu jippreżentanna x-xena ta' Pawlu l-Apostlu missierna li jippreżenta lil Malta, lilna, lil Ġesu. Malta imlibsa bloħla dija biex nissellef il-kliem sabiħ tal-poeta nazzjonali Dunkarm, miktub 20 sena wara, fl-1922. Bloħla dawl li bist. Aħna qegħdin nagħmlu din il-festa llum biex infakru lilna nfusna din il-libsa sabiħa li l-mulej libbisna permezz tal-Apostlu missierna. Bloħla dawl, bid-dawl li żjed ħelu, l-iktar ħelu, id-dawl tal-Evanġelju. Bloħla dawl li bist. Fit-tieni strofa tal-Innu Malti Dunkarm jażel 5 barkiet, 5 doni, 5 valuri li aħna l-isfijiet din is-sena partikolari li fiha
qed niċċelebraw 60 sena bħala stat sovran u 50 sena bħala repubblika. Qegħdin noffru lill-komunità bħala spunt ta' riflessjoni. Il-5 barkiet li Dunkar misemmi fit-tieni strofa tal-Innu Malti nafuhom. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim. Intom smajtu forsi l-kelma tagħna l-isfijiet il-ħadd li għadda minn nissa nirrepeti dak li għadna. Ir-riflessjoni tiegħi illum jiena nixtieq nislita mit-tagħlim tal-Apostlu missierna. Staqsejt li l-nifsi. L-Apostlu missierna x'għallem dwar dawn il-5 doni. Nibdew bid-den. Għall-Apostlu missierna fil-kitbiet tiegħu, kif tafu aħna il-kitbiet tal-Apostlu missierna nsibuhom diversi ittri li kiteb lill-komunitajiet tagħna. Ninsara, l-inna ma kitbilniex, imma kien magħna 3 xhur u xi ħaġa qalilna żgur. Għalih id-den l-ewwel nett huwa id-don li tifhem. U lil Timotju, dixxiplu żagħżugħ tiegħu jgħidlu fit-tieni ittra li kitiblu ifhem x'qiegħed ngħidlek. Il-mulej jagħtik li tifhem kollox, il-fehma bħala don tal-mulej. Għal San Pawl il-fehma id-den huwa wkoll l-erf ta' Alla, li huwa erf ta' kull xorta ta' mezzi. Issa marraf permezz tal-Knisja lill-prinċipijiet u lis-setat. Din hija l-missjoni tal-Knisja, li tarraf l-erf ta' Alla lill-prinċipijiet u lis-setat. Imma jgħid ukoll li hu mużax il-kliem tal-erf tad-dinja fil-predikazzjoni tiegħu. Mhux bil-kliem l-erf, biex ma nġibx fix-xejn is-salib ta' Kristu. Għal San Pawl id-den huwa wkoll dak li nistgħu nsejħulu d-don tad-dixxerniment. U jgħid li fil-komunità jkun hemm min jingħata d-don tal-għażla tal-ispirti. U din il-ħaġa għandna bżonn nitolbu għal aħwa, id-den li narfu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Għaliex hemm erf tad-dinja li San Pawl isejjaħlu bluha u fruha. Imma kollox hu safi jgħid fl-ittra lil dixxiplu ieħor lil Titu għal min hu safi. Imma l dawk li huwa mħassrin u li ma jemnux xejn ma hu safi. Sa moħħhom il-kuxjenza tagħhom huma mħassra. Aħna nitolbu d-don tad-den, nitolbu s-safa tal-ħarsa tagħna. L-kuxjenza tagħna tkun fil-paċi magħha nifisha. U jgħidilna timxux max-xejra ta' din id-dinja. Iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' fehmietkom biex iseħħkom tarfu x'inhi r-rieda ta' Alla, x'inhu t-tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Bid-don tad-den jiena jkolli id-dawl biex naraf il-mulej x'irid minni. U lill-Korintini jgħidilhom bil-ħniena kitbilhom żewġ ittri għax kienu jinkwetaw ħafna u fl-ewwel waħda għalilhom nitolbukom, nitlobkom ħuti f'isem Sidna Ġesu Kristu biex tkunu taqblu fi kliemkom ma jkunx hemm firdiet fostkom. Kunu maqudin kif imiss, sib wieħed u fehma waħda. San Pawl kien bniedem li jirrikonoxxi l-karizmi, ma kien ukoll japprezza l-intelligenza umana. Nitlob l-Ispirtu, imma nitlob b'moħħi ukoll. Kemm toġobni din l-espressjoni tal-Apostlu missierna San Pawl. Li tkun bniedem ta' fidi ma tfissirx tkun baħlan. Il-fidi ma tkissirlekx l-intelligenza tiegħek.
imma s-seddaqa tirfina. Nitlob l-Ispirtu, imma nitlob moħħi ukoll. Inkanta s-salmi bl-Ispirtu, jgħid lill-Korintin ukoll, imma nkanta moħħi ukoll. It-tieni don li Dunkarm jitlob fuqna u b'xi mod huwa wkoll il-ħjata tal-libsa tal-Iżiża Malta tagħna hija l-ħniena. San Pawl huwa dak li jappreżenta lilu nnifsu bħala dak li għall-ħniena tal-mulej jgħid lill-Korintin huwa bniedem ta' fiduċja għall-ħniena tal-mulej. Kienet il-ħniena tal-mulej li lil San Pawl għamlu min kien id-dixxiplu li aħna ltqajna miegħu. Imma allura jifhem li l-esperjenza tagħna se tkun esperjenza fejn aħna niskopru kontinwament il-ħniena ta' Alla. Bħalma fl-modi intom ma kontux tobdu lil Alla, imma issa sibtu l-ħniena tiegħu. Mhux din il-festa li qegħdin nagħmlu aħna. Li mal-laqa ta' Pawlu aħna ltqajna ma' Ġesu u sibna il-ħniena ta' Alla. Ma din il-ħniena li tlaqqana ma' Alla għani fil-ħniena tiegħu kif jgħid l-Efesin. Hija wkoll il-qalb tal-opri tal-ħniena. Min id-don tal-opri tal-ħniena, min iħaddim dan id-don jgħid ħajamel dan bil-ferħ. Islimu l-ħniena fuqkom. Imma l-ħniena f'Pawlu insibuha wkoll fit-tenerezza tiegħu. Isimgħu x'jgħid lill-Filippin. Iva, jixid li Alla kemm jien miġbut lejkom bil-qalb ta' Kristu Ġesu. Aħna mhux ta' bxejn ngħidulu l-Apostlu missierna, għaliex it-tenerezza tiegħu li aħna rajna fit-tliet xhur li qgħad fostna takkumpanjana matul is-sekli fix-xirka tal-Qaddisin. U jagħmlilna eżortazzjoni dwar il-ħniena l-aħwa li ta' min nisimgħuha. Ibsu sentimenti ta' ħniena, tjieba, umiltà, ħlewwa, sabar. Kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Nitlobkom ħuti għal ħniena ta' Alla. San Pawl meta jitlobna xi ħaġa, jitlobinna għal ħniena ta' Alla. U jbierek lil Alla, missier il-ħniena u Alla ta' kull faraġ. Jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa, jekk hemm xi xirka fl-Ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fema waħda. Intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu, ilbsu mela sentimenti ta' ħniena. It-tielet don huwa s-saħħa. Pawlu ġie fostna bniedem dgħajjef. Smajna l-qari epiku tal-Atti tal-Apostli kap 27 u 28. Huwa vjaġġ epiku li fih Pawlu mhux biss huwa priġunier imma jasal fostna nawfragu. Jasal fostna propju wara li l-ġifen li kien fuqu ma' 265 u 70 oħra jiġġarraf, jinkalja, jitkisser. Jiġi fostna dgħajjef, imma jiġi mimli bil-qawwa ta' Alla. In-nies jindunaw min kien, forsi jeżaġġeraw ftit jgħidu dan xi Alla meta il-lifa m'għamlitlu xejn, u l-ikonografija jibda mill-istatwa sabiħa ta' Gafà dejjem
għal-menu fostna tirrappreżentaħ jurina idu ħielsa mill-lifa. Mhux il-high five, kultant ikun hemm xi tgħidli qed jagħmlilna high five San Pawl. Ma San Pawl qed jurina idu ħielsa mill-lifa, ħilsa mill-gidma tal-ħażen. Bil-qawwa ta' Alla, bil-qawwa ta' Ġesu. Ġi dajjef fostna biex fih tidher il-qawwa ta' Alla. U ġie fostna mhux bil-kliem imma qabel xejn bil-fejqan. Fejja lill-missier Publiu, l-prinċep tal-Gżira, u fejja il-morda l-oħra tal-Gżira. Ovvjament kulħadd ħajjar ma nagħtihomx tort. Beda mill-papa tal-kap u meta semgħu li hemm xi ħadd kapaċi fejja f'isem ta' xi ħadd Ġesu, marru leh. L-atti tal-apostli jgħidulna il-morda kollha tal-Gżira marru għandu u fejjahom. Inħobb nirrepetija di, immaġinaw il-ferħ li daħal fid-djar tal-Maltin u immaġina xi ħadd minn hawn qasam ukoll biex jiltaqgħu ma' dan ir-raġel li qed ifejjaq f'isem Ġesu, immaġinaw il-ferħ li daħal f'dawk il-familji fejn il-mart ġie trasformat fil-barka tas-saħħa. Imma Ġesu jagħti lil Pawlu saħħa straordinarja li għall-qawwa ta' Alla, l-qawwa spiritwali. U jagħtina lura d-don kif jgħidilna l-Apostlu missierna biex narfu x'nu l-kobor bla qies tas-seta ta' Alla. Fina li jemminna skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu. Li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smewwiet. Mill-bqija jgħidilna twettqu fil-mulej u ssaħħu bil-qawwa tiegħu. L-aħwa, aħna nitolbu s-saħħa jiġbissa l-ħaddiema għall-poplu tagħna. Ejjew nitolbu d-don tal-fejqan. Nitolbu l-interċessjoni ta' Pawlu biex ifejjaq il-feriti tagħna, il-korla tagħna. Ir-rabja ta' bejnietna, il-firdiet tagħna. Ifejjaq id-dipendenzi tagħna. Dawk li aħna ngħidulhom addictions illum. Huma x'inhuma. Ifejjaq kull fejn hemm bżonn il-fejqan. Is-saħħa tal-pajjiż hija don. Imma rridu wkoll nirrikonoxxu li l-mulej jinqeda bil-ħila tal-bnedmin bl-għaqal ta' min imexxi biex is-saħħa ma tkunx biss ħolma imma sseħħ u ssir realtà. Fl-innu Malti, Don Karm ma jitlobx biss lill-Alla biex jagħti id-den, il-ħniena u s-saħħa. Imma fl-aħħar vers lill-Alla jgħidlu seddaq il-għaqda fil-Maltin u sliem. Għall-Apostlu missierna ir-raba barka tal-għaqda hija li inti tkun qalb waħda. Kien bniedem li tgħallem jaħdem mal-oħrajn. Waħda mill-espressjoni sbieħ li kien juża meta jitkellem fuq il-kollaboraturi fidili tiegħu kien isejħilhom sieħbi, ħaddiem miegħi. It-tislima sabiħa ta' Pawlu li ħafna drabi aħna s-saċerdoti nibdew il-qudiesa biha hija din u nafuha. Lil Korintin, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Imma li inti tgħix l-għaqda tfisser ukoll li tkun tista' taqsam dak kollu li tiegħek li hemm fil-qalb tiegħek mal-oħrajn. U din hija xi ħaġa li Pawlu mhux biss kien jagħmilha imma kien iħeġġeġ lill-oħrajn. Kien jorganizza wkoll fundraising għal knejjes fqar. U kien ukoll juri l-gratitudni tiegħu għal dak kollu li anke komunitajiet fqar setgħu jagħtu għal komunitajiet ifqar minnhom. Lil Timotju jagħti dan il-parir
jgħidlu għejdilhom jagħmlu l-ġid, jistanu b'opri tajba u jkunu ġenerużi u jaqsmu mal-oħrajn. L-aħħar barka hija l-barka ta' sliem. Ippermettuli din il-barka illum nitlobha mhux biss fuq Malta u Għawdex tagħna, imma fuq id-dinja. Il-barka tal-paċi. Il-Provvidenza rietet li aħna qegħdin niċċelebraw din il-festa tant għażiża lina fit-tieni anniversarju tal-invażjoni krudila tar-Russja fl-Ukrajna. Sentejn bħallum fl-24 ta' Frar tal-2022. U allura bl-interċessjoni tal-Apostlu missierna San Pawl aħna nitolbu għal-kemm dgħajfin bħalma kienu, imma fiduċja kbira fil-qawwa ta' Alla nitolbu għad-don tal-paċi. X'jista' jkun li jwaqqaf lill-umanità mill-qerda kifra ta' xulxin, mill-vittmi innoċenti tal-kefrija tal-umanità. Ma nistax ninsa lill-Palestina, lill-Iżrael, lill-Art Imqazza. Imbirka wkoll mhux biss bil-passi ta' Ġesu, imma bil-preżenza ta' Pawlu. Wara kollox Pawlu bħala ġuvni tgħallem f'riġlejn Gamaliel f'Ġerusalemm. U terra it-toroq tas-Sirja tat-Turkija minn fejn twieled. U għawilt il-Vant Nofsani, m'hemmhekk ġie l-Apostlu missierna. Imma nitolbu wkoll għall-paċi f'tant ambjenti oħra fid-dinja. Pawlu ġabilna l-aħbar it-tajba tas-sliem, hekk isejjaħlu. Xiddu riġlejkom jgħidilhom mill-Efesin bil-ħeġġa tal-Evanġelju tas-sliem. U lill-Alla isejjaħlu Alla tas-sliem. Lill-Korintin jgħidilhom Alla mhux Alla tad-diżordni, iżda tas-sliem, Alla tal-paċi. San George Preka kien iħobb jirrepetiha ħafna din, speċjalment il min ikun inkwetat ħafna. Alla tagħna huwa Alla tal-paċi. Kienet jikkwota lill-Apostlu missierna San Pawl. Ħalli sliem ta' Kristu isaltan fi qlubkom. Dak is-sliem, dik il-paċi, li għalih kontum sejħa biex isiru ġisem wieħed u ta' dan roddu ħajr lill-Alla. Kristu huwa is-sliem tagħna. U li minna tnejn għamel poplu wieħed billi ġarraf il-ħajt li kien jifridna, il-mibeda ta' bejnietna u ħassar bis-sagrifiċċju ta' Ġesu. Kemm hemm ħitan fid-dinja? Ħitan fiżiċi, ħitan psikoloġiċi, ħitan morali, ħitan ta' preġudizzju, ħitan ta' esklużjoni. Kristu is-sliem tagħna għamel minna poplu wieħed billi ġarraf il-ħajt jingħid il-ħitan li kien hemm u li hemm jifirduna. Din ħaġa nitolbu ilu lil-Mulej bl-interċessjoni tal-Apostlu missierna. U meta jħares li Ġesu msallab jifhem li fuq il-kurċifiss Ġesu ta' Nażaret ikisser il-ħitan li jifirħuda. Is-saltna ta' Alla jgħid mhijiex ekel u xorb imma hija ġustizzja, sliem u grazzja fl-Ispiritu Santu. U l-eżortazzjoni tiegħu hija eżortazzjoni li Alla tibqa' magħna. Jekk jista' jkun, għax mhux dejjem possibbli, jekk jista' jkun. Sakemm ikun ġej minnkom, għejxu fil-paċi ma' kulħadd, hekk jgħid jikteb lir-Rumani. Mill-bqija Ħuti ifirħu. Ħabbirku għall-perfezzjoni, jisimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu ta' fehma waħda, żommu sliem u
u Alla tal-imħabba u s-slim ikun magħkom. F'dan il-jum li fxatt il-baħar, Pawlu farfar għal-ġonnar, li fakifra li b'gidmieta ridet toqtol lil-ħabbar. Lonk niftakru fl-oħla dija li b'tant ħlewwa int sawabt. Fuq dil-gżira omna mbirka waqt li l-morda int sabbart. Den il-prinċep ta' dil-ġema int kattart bid-don tal-ħnina. Saħħaħ dejjem li tqajjina. Kattar ġensna barka emina. Seddaq fostna il-għaqda maslim, rotti x-xenqa għal-glorja bla tmiem. Viva San Paolo! Saħnumu bil-wifqa u l-lum flok il-kredu ħanġeddu il-wedit tal-mamudija tagħna u it-talba tal-ġemma minn flok it-talbit tas-soltu sa tkun it-talba tal-innu Malti li ħankantawa issa bħala it-talba tal-ġemma. Ħuti eżis ejjew, aħna nfakru l-mamudija ta' Malta li tlibset bl-oħla dawl bħallum ejjew inġeddu l-wedid tal-mamudija tagħna. Tiġħdu lix-xitan, tiġħdu l-emil kollu tiegħu, tiġħdu tlellix fieraħ tiegħu, tiġħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' Wlied Alla, tiġħdu l-qerq tal-ħażen biex it-tnub ma jaħkimx fuqkom. Tennu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Tennu f'Ġesu Kristu, ibnu waħdinu sidna, li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuh, għamen bejn l-imwiet u jgħid fil-lemin tal-missier. Tennu fl-Ispiritu Santu, fil-Knisja Mqadsa Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox missier sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispiritu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna iħarisna bil-grazzja tiegħu Ġesu Kristu sidna għall-ħajja ta' dejjem.
mhux mill-ewwel tal-offerti. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerta li qegħdin nagħmlulek bratta ħajra l-bosta u bosta ġid intfawwart fuqna bil-miġġa tal-appostu missierna San Pawl f'din il-gżira u għamel li naqdu dejjem il-kobor tiegħek bil-qalb u b'kull ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mistier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien
irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-providenza tiegħek tal-aġeb intritt li l-appostu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal-ġittana żammejtu hawn 3 xhur u oġbok lil qagħda tiegħu fostna, tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-apostlu li xandrinna l-fidi u l-missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk Maltajja kollha tal-Anġli, ima kbira nfaħruk u nkantawlek bla qiegħda. Sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati bħal ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħaj, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostu Missierna San Pawl, mal-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u dinna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fisna wit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, li kull titint kif is-sema hekk dafnak. Ħobżna ta' kull jum għatina llum, għafrinna dnubitna, għanna nagħmlu l-numati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, li żerrisna bid-demi. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den, jagħtina fit-tieba l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li int trid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien.
danu l-ħaruf tal-la. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejja. Npoġġu bil-qiegħda biex it-qarbin isir blorni ħajkun hawn żewġ saċerdoti fin-nofs, wieħed f'kull ġemp tal-kappellu, wieħed fil-kappella tal-Karità, ieħor fil-kappella tas-Sagrament u ieħor in-naħa ta' wara. Noħorġu kif jgħidulna l-għaxes, grazzi.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox inta kull sena tferraħna bit-tifkira tal-miġja tal-Apostlu missierna San Pawl fostna għal-merti tiegħu għatina li bitqarbina mqazza li għamilna nibqgħu sħaħ fil-fidi li ġabilna u nitqawwew biex nagħmlu kull ma hu tajjeb bi Kristu Sidna. Tistgħu toqgħodu minuta bil-qiegħda. Eċċellenza, is-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallette qed tiċċelebra il-150 sena b'numru ta' ċelebrazzjonijiet u kienet xtaqet li tagħlaq dawn ċelebrazzjonijiet inti pontifikal li ħajsir f'Ottubru imma inti ħadkun fil-mixja sinodali mal-dosja tiegħu il-Papa u dak l-isfijiet fis-sinodu ta' Ottubru li ġej. Għalhekk xtaqu li jieħdu din l-okkażjoni tal-preżenza tiegħek biex jippreżentawlek memento tal-okkażjoni se Sur Jonathan Grima biex juru anke rabta tagħhom miegħek u ma' din kolleġjata li fija twaqfu imma mbagħad mod awtonomu mxew il-mixja tagħhom imma għandhom rabta dejjem kbira ma' din il-kolleġjata. Naħseb ukoll taqbel miegħi eċċellenza li insellem u nirringrazzja lil koppja presidenzjali li qed il-Dottor l-Eċċellenza tiegħu, Dottor George Vella u Sinjura Vella li qed jippreżenzjaw għall-aħħar darba f'dan il-pontifikal solenni. Nawgurawlkom il-barkiet li talab fuqna l-Arċisqof speċjalment is-saħħa u lena. Colgo anche questa occasione per dare il benvenuto agli amici palozzolesi capeggiati da Monsignor Marco Polittini e il rispettabile Sindaco Salvatore Gallo. Spero che vi sentiate a casa come noi da voi. Grazie. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Viva San Pawl missierna!
Naslu fit-tmiem il-quddiesa mill-kolleġġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta f'jum il-festa trasferita ta' San Pawl. Permezz tal-wasla ta' San Pawl fostna niċċelebraw il-jum tal-Magħmudija ta' Malta għaliex permezz tan-nawfraġġju tiegħu missirijietna semgħu għall-ewwel darba bl-aħbar it-tajba ta' Sidna Ġesu Kristu, ftit snin biss wara tluħ fis-sema ta' Ġesu. Filwaqt li nirringrazzjawkom tal-li għattu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-jum it-tajjeb.